ħaġa wara l-oħra, kikum qar taddu ftit ħimmana hawnhekk waqt ir-reklami taraw li aħna non-stop, imma nippreferi li jkun hekk il-programm attiv ħaġa wara l-oħra li ħin ma narawx għaddej u intom magħna. Miegħi nilqa' lill-ekonomista Silvio Schembri, manager tal-Fondazzjoni Gashlok, magħna wkoll għandna lil Eric Camilleri, segretarju tal-Banda Unjoni ħalluqa se ngħidulkom għaliex kome fatta u kif jgħidu kome mhux fatta jgħidulni. Ekku, ekku. X'in ir-raġuni insomma, kif intom l għenet? Tajjeb ħafna, ġiet ġim oħra u rġajna ltqajna għall-edizzjoni oħra ngħidu hekk għall-programm. Nista' ngħid li nikkonferma insomma xejn ġdid li dar programm segwit ħafna, tnieħdu respons tajjeb ħafna wkoll hekk bħala fondazzjoni. U għalhekk huwa tawguru sabiħ anke għal dan il-programm mhux hekk. Jiena nirringrazzjalilek li għażilt il-programm tagħna biex tibda tkun hawn. Kull meta qed narak qed niftakar li risaq il-weekend. Ħamisu. Ekku, ekku. Mela nġibek iktar daħka. Eżatt, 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 eżatt. U naturalment ħalluqa ħafna minnhom ibtana. Mhux l-ewwel darba li ntqajna magħhom. Silvio, spjega inti għaliex għandna magħna l-Eric. Ekku, fil-fatt l-iskop ta' din il-biċċa fil-parti fil-programm hija li aħna nispjegaw ix-xogħol tagħna tal-Gashlok x'qegħdin nagħmlu fit-territorju tagħna. Fil-fatt riċentament kellna miżura li għandha x'taqsam mal-kultura li fil-fatt kienet indirizzata sabiex tgħin għaqdiet li jaħdmu u jippromuovu l-kultura ġol l-lokaltajiet tagħna. Hemmhekk kellna miżura fejn aħna bħala Gashlok ħriġnija ċertu għaqdiet applikaw, kull għaqda se tapplika fir-reġjun fit-territorju tagħna. U hemmhekk kien hemm diversi għaqdiet li applikaw fejn grazzi għall-ispazju li qed ningħataw f'dan il-programm minn edizzjoni l-oħra ħankunu qegħdin inġibu wkoll lil dawn l-istess għaqdiet fejn huma stess kunu qed jitkellmu għaliex eħe persuna tapprezza meta forsi aħna li xiena qed immexxi lill-fondazzjoni tkellem sabiħ dwar il-fondazzjoni hija xi ħaġa naturali. Però naspjena wkoll huwa tajjeb li nġibu l dawk in-nies li tibbenefikaw minn dawn il-fondi ħallanku huma stess kif ngħidwa tismaha from the horse's mouth u xek. U allura hemmhekk il-fatt li anke huma stess il-beneficjar kun qed jitkellmu isservi ta' apprezzament anke l ħatti oħra u tinkoraġġixxi lin-nies oħra li forsi jkunu daqsxejn xettiċi fuq dawn il-fondi nkunu ħeġġuhom anke jistgħu jersqu lejna biex nkun nistgħu ngħinuhom. Fil-fatt minnuħa kun qed nitkellmu fuq l-ewwel wieħed minn dawn il-proġetti li benefikaw fejn għandna l-Eric segretarju tal-gażin Banda Unjoni ġewwa ħalluqa. Hemmhekk ukoll miegħu iktar quddiem kunu qed nispjegaw fid-dettall xi konsisti u l-proċess li ngħatajna u kif ħdimna insomma tul dan il-proċess kollu. Ekku, nistgħu nibdew mill-ewwel mela. Fil-fatt proġett bħal dak kemm jiġi jiswa pereżempju, kemm wieħed se jibbenifika mill-fondi tal-Unjoni Ewropea, mhux vera? Mela tajjeb li ngħidu lill-fondi tal-Unjoni Ewropea kważi tista' tgħid kollha ikollhom dik l-element ta' co-financing jgħidulu. Jiġifieri inti ma tingħatax il-fondi kollha. Ikun hemm okkażjonijiet fejn ikun hemm il-proġett ikun dak li ngħidu 100% financed. Ġeneralment fejn ikun hemm il-beneficjarju tkun entità pubblika jew kunsill lokali, ikun hemm sitwazzjonijiet fejn ikun 100% financed. Eżempju, fil-programmi preċedenti tkellimna dwar il-parks u l-playing fields li ħankun qed nagħmlu. Dawk il-proġetti kienu 100% financed. Fejt l-NGOs waqdiet oħra dil-miżura kienet 80% financed. Jiġifieri l-20% l-oħra irid joħroġhom f'dan il-każ il-gażin. Però, eżempju, f'dan il-każ partikolari fejn sar ħajt lilna fid-dettall ukoll il-proġett fejn prattikament kien jikkonsisti fil-faċċata anke fix-xiri ta' strumenti u anke fil-stazzjon tar-radio tal-istess gażin, hemmhekk is-somma. Dawk il-proposti. Dik kienet il-proposta taħt proġett wieħed. Il-proposta kollha kienet tammonta madwar 18,000 euro. Fejn aħna bil-pjaċir ngħid li l-għajna dil-proposta kienet proposta interessanti ħafna. Għenejna wkoll anke forsi minn l-att ta' applikazzjoni fejn tajna għajnuna kemm stajna minn ħatana wkoll. U anke il-gażin fil-fatt ibbenefika somma sabiħa ta' 15,000 euro biex kun jista' jimplementa dan il-proġett. Qabel nitkellmu fuq il-proposta ta' ħalluqa u bdajdilna daqsej bdew għajdulna x'sar. Sewa. Min xi jikkonsisti il-proċess sabiex ħadd ieħor ma għamlu il-Banda Unjoni? X'irid jagħmel wieħed biex jiġu sottomessi u mbagħad tiġi aċċettata l-proposta? Ġifieri jekk għandi każin tal-banda jew jiena aqda fil-lokal. Kif wieħed irid jimxi? Mela, aħna nagħmlu dawk li jgħidulhom formation sessions.
fejn grazzi għal kunsill lokali aħna nikkuntattjaw lil kull għaqda ġewwa l-lokal partikolari fejn infurmawhom x'se jkun qed jiġri, se jkun qed joħroġ fil-futur qarib. Iġbi aħna nibgħatu l-invit kemm il-Kunsill Lokali fuq il-laqdiet, noħorġu avviżi fuq il-gazzetti u anke avviżi fid-djar. Ġifieri nistgħu ngħidu li n-nies ikunu informati li ħajsiru daw il-laqgħat. Kif fil-fatt Erik u l-laqgħat tiegħu kienu attendew kemm se żgħar fit-2008-2009 l-ewwel laqgħa li kienet. Fejn hemmhekk dik il-laqgħa kienet li aħna smajna lilhom xi xtiequ. U biex hemmhekk stajna mbagħad niddraftjaw azzjoni li tindirizza l-problemi tagħhom. Dik li aħna ngħidula l-istrateġija. Imbagħad minn dik l-istrateġija ħarġu daw l-azzjonijiet meta jibdew joħorġu n-nies jibdew japplikaw. Fejn din ġrat bejn wara sena ilu, fil-inqas minn sena ilu, ħarġu din il-call for l-application u mbagħad daw diversi jaqdiet applikaw. Fil-fatt. L-applikazzjoni tiġi l-gal xlok? Toħroġ mill-gal xlok. Tingħata lilkom. Nagħmlu aħna, nagħmlu aħna l-applikazzjoni. Nħorġu għan-nies Unbat huma jiġu ġbruha minnaħa tagħna tkun available fuq il-website, eċetera hekk. Però anke aħna bħal uffiċċju ngħinuhom ukoll. Però il-proposta, meta għamlu l-proposta u ġiet tiswa 17,000 euro. Ovvjament, proposta ta' 17,000 euro għal-gażin tal-banda ma tantx għandhom 17,000 euro għal xar darbiet il-gażini tal-banet skont ma jitkellmu. Fil-fatt dawn it-tip ta' skiemi kienet l-ewwel darba li applikajna xi ħaġa hekk aħna. U ma konniex iddeprendu dak l-ammont ta' 15,000 euro. Fil-fatt Silvio meta qal li ġejjin fondi ta' 15,000, aħna ħalina speċi kienet somma sabiħa li fil-fatt l-ewwel darba li semmieli fl-2008 mill-ewwel morna qed naridu nagħmlu l-faċċata tas-soċjetà. U ranġajtuha l-faċċata. Bħalissa għaddej il-proċess fil-fatt deru filmati wkoll imma. Filmati ma kontx qed insegwi. Imma llum ovvjament qed infistat avvanzat iktar milli qed narawhom illum għax hemmhekk konna qegħdin nibdew ix-xogħol. Dik il-faċċata hija mibnija mill-1946 eżattament wara l-gwerra dinija, marra t-tieni gwerra dinija, u minn dak iż-żmien law saru l-ftitxol ħanajt hekk ta' żebba biss. Issa bħalissa qed isir restawr li hija xi ħaġa differenti minn meta inti ddura biż-żebba. Tittieħu ħsieb il-ġebla. Daqshekk u fil-fatt kull minn bdejna nġibu biex jara l-fatxata biex jieħu stima, l-ammont ibdew jitilgħuna 13-14,000, 15,000. Allora, gażin tal-banda birran dej li kost tiegħu li jrid jagħmel. Il-festa tiġi malajr. L-ispejjeż tal-banda tal-affarijiet u mhijiex faċli biex tilħaq ċertu dan. Allura minn din il-fondazzjoni gal xlok irnexxinna wkoll nibdew dan il-proġett li jekk il-bambin irid sa erba' ħames ġimgħat oħra naraw il-faċċa tal-esta ġifieri. Forsi nkollna filmat tagħha l-esta. Ekko, fil-fatt l-intenzjoni hekk wara l-inawgurazzjoni mbagħad nerġgħu nġibu l-filmati waqt l-inawgurazzjoni fejn hemmhekk il-prodott nagħmlu final. L-intenzjoni tal-lum huwa li qed naraw bħalissa ix-xogħol li tisir kif qed naraw fuq it-televiżjoni kif kien. Mbagħad in-nies ħajkun qed jaraw finalment il-prodott finali lest. Hija xi ħaġa li jogħġob. Biex il-pubbliku li qed isegwina jifhem b'aktar mod sempliċi. Jiġifieri il-proġett tal-bandunjoni jista' jkun ta' banda E jew ta' xi oħra, jista' jkun min ikun fi xlok ta' Malta li l-quddiem jista' japplika magħkom. Jiġifieri il-fondi ġew milli hu. Mela. Imbagħad u x'hekk. Mela, ara, il-proċess kien dan. Inti għandek dak li jgħidu l-Rural Development Plan. Li dan fi kliem sempliċi maqsum f'erba' kategorijiet. Kategorija minnhom Access 4 jisimha l-leader. Dan huwa proġett ġdid għal-Malta. Fejn aħna applikajna li l-ewwel darba. Dan huwa kunċett ġdid importanti għal Malta li x'dak kien l-unika proġett fejn il-Gvern rid bil-forsi jalloka mont ta' fondi li hu mill-Unjoni Ewropea. Sa biex namministrawhom aħna, jiġifieri l-pubbliku, bħala bottom-up approach, jiġifieri nisimgħu in-nies u nimplementaw fuq dak li qed jgħidu n-nies. Dik li strateġija. Jiġifieri ara kemm importanti li jattendu għal laqgħat. Iżgur, importanti. Fil-fatt l-affarijiet li ġiet l-istrateġija ħarġu mill-laqgħat. Eġempi u kif nittakar ċa? Laqat, dik sar darba f'kull lokal kienet saret il-laqa fil-bidu fil-2008 ma tamina l-istrateġija. Ġi dik saret l-istrateġija saret darba għal dal periodu 2007-2013. Issa, bħalissa din fi stadju eċitanti għalix għet n-implementaw dik l-istrateġija, pero għet n-naħsbu kol għal-program li jmiss. Għalix tant kem kien suċċess dan il-program leader li nistaw nħabru pratikant bħalissa għaddejjen anke diskussjonijiet fuq livell ta' Kummissjoni Ewropea. Però id-direzzjoni li qed nieħdu hija dik li fil-programm li jmiss il-programm leader li ħankun qed immexxu aħna ħajkun qed jikber ħafna aktar mill-laq ta' persentaġġ. Ġifej bħalissa kull ma jgħid 3% tal-programm tal-Rural Development Plan,
Mua mistenni li gber ferm iktar. U għallura fil-programm l-mis ħankunu għedin f-pozizjoni għajnu ħafna iktar, ovvjament. Għalix dan ifisser li ħankunu iktar nitfaw iktar flus fidej l-għadiet, fidej n-nies, fidej ċittadin finalment ta' territorju tagħna. Wara dal-programm tal-lum żgur ħajkollok xi talbiet oħra. Ekku, ekku. Il-qudiem jien naf ma nafx il-banda ta' ħalaxa ta' żejtun ta' wiċċa. Diġ-ġimgħa ġiet taqsewni x'inhies kif għamiltu kif ġibtu dal-flus. U għattilom għattilom għem proġetti uħra, ġifira x-Silvio għin għalli, diġa għalli seri għonni ktar laqat, għattilom għadu għattenti, għaxtu jina minna ħatana bħala nvit kif għet jajtu, konna nafu kam il-darba la għajziru dal laqat. Ġifiri għas fortuna jħasra li għazini tal-bani għet għadit li għamlu daw l-affarijiet ta' kultura fil-pajis ma jmorrux għal dal laqat. Forsi vera għem dik innaqra ta' xettiċizmu kultant, però dal-proġett kien tajab ħafna u nistanajt li għana minna ħatana. Kanna ħafna x'nofru. Il-gażin tal-bani jkunu informati jew ma jridu jieħdu interess. Le le, jkunu informati. Però l-ewwel pass ikunu informati, però l-interess jtiġi minn naħa tagħhom. Għaliex inti tiftakar li daw il-fondi huma limitati meta tikkumparhom man-numru ta' għaqdiet li hemm. Jiġi fis-sens f'din il-miżura mibbenefikaw jekk mis sejjer żball xi 11-il laqda. 11-il gażin tal-banda. U dik kull sena sir Silvio. Le, dina f'din il-miżura partikolari toħroġ darba u daqshekk. Però f'tal-kultura, eżempju issa ħarġet oħra fuq l-isports, l-isportivi, fejn kienu l-istess. Praticamente taħta fl-okkażjoni. Taħta fl-okkażjoni. Però, kif qed ngħidu, l-programm li jmiss jibda fil-2014. Issa dak li jkun jgħidlek isma' 2014 u daqsxejn il-bot. Però tajjeb li ngħidu, isma' illum qegħdin hawn nitkellmu fuq dan il-proġett, konna għandna naħsbu minn fuq f'2008. Iġi kieku f'2008 daw ma ħadux interess, kieku ma dinxi l-ġurnata. Kalamita ħajkompli segwi l-proġetti tal-Banda Unjoni flimkien Margal Xlok u mbagħad norukom anke l-filmati lesti ta' dan il-proġett. Fl-aħħar nett, min qed jismana involut f'xi għaqda jew ċittadin illi jista' jixtieq jitkellem magħhom, kif għandu jagħmel biex jikkuntattjakom bħala Gal Xlok? Jista' jikkuntattjana ovvjament mill-liġi l-offiċċju li jinsab ġewwa ħall-Qormi 268 Main Street Qormi, jew inkella fuq it-telefon u l-website, jew inkella ma kif forsi jgħid l-aħħar kelma. Jistgħu jagħmlu kuntatt magħna wkoll dawk li jibbenefikajna qdiet li jibbenefikaw. M'għandniex problemi ġifieri nagħtu wkoll il-contact numbers ta' Silvio. Ovvjament dawn l-għajnuniet huma tajbin ħafna l-qdiet bħal tagħna li aħna ma namlux profitti aħna mill-li namlu, ġiri nħorġu l-flus mill-but, ġiviri. U maffariet li jalla jibqaw jikbru, jkun hemm nies jinteressaw aktar irwieħhom f'dawn il-laqdiet li kultant jibqaw naqra barra wkoll minn daw il-fondi tal-Unjoni Ewropea. Minn dan il-proġett ibbenefikat ħalluqa, il-Band Unjoni, ħalluqa u Malta. Illa li kull lokal huwa importanti għalina. Grazzi ħafna Silvi, aħna nitgħu l-ġimgħa dieħla u grazzi li kont magħna. Mela, ma Silvio Xkembri niltaqgħu il-ġimgħa d-dieħla wkoll inkomplu nitkellmu dwar dawn il-proġetti ħudu interess għaltawkom id-dettalji fejn tistgħu tikkuntattjahom. Nirringrazzja l-ekonomista Silvio Xkembri li jmexxi din il-parti tal-programm kull ġimgħa b'qgħu magħna.